Il-Kummissjoni Ewropea ħabbret li Malta mhix ma' grupp ta' pajjiżi li se jiġu investigati fil-fond minħabba suspetti ta' riski u żbilanċ makroekonomiku. Dan joħroġ mill-aħħar Alert Mechanism Report li jinkludi proċedura li ddaħlet 9 snin ilu bħala miżura biex ikun hemm aktar kontroll fuq il-budgets nazzjonali. F'dan ir-rapport joħroġ li Malta flimkien ma' 3 pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea komplet tirreġistra bilanċ pożittiv. Jingħad li 4 pajjiżi Ewropej kellhom surplus li jaqbeż dak imbassar mill-Kummissjoni Ewropea. L-ekonomisti tal-Kummissjoni jgħidu li dan kien il-każ għad-Danimarka, għall-Ġermanja u l-Olanda sa mill-bidu ta' dan id-deċenju u għal Malta fl-aħħar snin. Jinnota wkoll li s-sena li għaddiet is-surplus tal-Ġermanja naqas b'0.7% u bi ftit anqas fid-Danimarka waqt li baqa' fl-istess ilma f'Malta u fl-Olanda. Ir-rapport jinnota wkoll li 10 pajjiżi Ewropej fosthom Franza, il-Ġermanja, l-Irlanda u Spanja kellhom żbilanċ fil-kontijiet tagħhom waqt li Ċipru, il-Greċja u l-Italja ġew identifikati bħala 3 pajjiżi f'deficit qawwi. Fost ir-raġunijiet li l-Kummissjoni tat biex issaħħaħ id-deċiżjoni tagħha li ma tinvestigax lil Malta hemm iż-żieda ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol. Fil-fatt tgħid li Malta kellha l-akbar żieda fost il-pajjiżi kollha Ewropej u anqas nies jirreġistraw għax-xogħol. Fil-fatt brata ta' 5.4% Malta kellha l-ikbar żieda ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol segwita minn Ċipru b'4.1% u Lussemburgu bi 3.7%. Min-naħa l-oħra l-inqas tkabbir fis-suq tax-xogħol ġie reġistrat fil-Polonja, ir-Rumanija u l-Italja brata anqas ta' 1%. Il-Kummissjoni Ewropea tinnota wkoll il-persuni mċaħda mill-aktar affarijiet bażiċi matul is-sena li għaddiet naqsu fil-biċċa l-kbira tal-pajjiżi Ewropej. Tajt li f'Malta l-persuni f'din il-kategorija naqsu b'xejn anqas minn 5%. Dwar l-investiment f'pajjiżna jingħad li dan baqa' b'saħħtu sostnut mis-settur tas-servizzi finanzjarji u dak tal-gaming. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.